Numru ta' qdiet mhux governattivi fil-qasam ambjentali ddikjaraw l-appoġġ tagħhom għall-abbozz ta' liġi li ressaq il-Partit Nazzjonalista bilan li tiżdied it-trasparenza u l-parteċipazzjoni pubblika fl-operat tal-Awtorità tal-Ambjent u Risorsi. F'istqarrija si taqdiet ambjentali, Ramblers Association, Friends of the Earth Malta, flimkien għall-Ambjent Aħjar, Moviment Graffiti, Nature Trust Malta u Malta Archaeological Society tennew il-pożizzjoni tagħhom għal aktar trasparenza mill-era. L-NGOs qalu li d-dokumentazzjoni kollha dwar deċiżjonijiet tal-era, inkluż il-laqat u l-minuti tagħhom, għandhom ikunu pubbliċi. Huma jaqblu wkoll mal-proposta fl-abbozz imressaq mill-Partit Nazzjonalista li l-aqdiet ambjentali għandu jkollhom l-interess ġuridiku b'mod awtomatiku. Dan ifisser li l-aqdiet li jkunu qed jirrappreżentaw interess pubbliku jitħallew iresqu appelli minn deċiżjonijiet quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u l-Ippjanar. Fid-dawl ta' dan l-qdiet ambjentali tieħeġġu l-Gvern biex jikkonsidra serjament dan l-abbozz sabiex jitjieb il-qafas legali u l-operat ta' din l-awtorità. L-abbozz kien ippreżentat nhar il-ġimgħa li għadda lill-Iskrivant tal-Kamra Raymond Cicluna mill-Wip tal-Oppożizzjoni u kelliem mal-Ambjent Robert Kutajjar flimkien mal-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Aġus. L-anijiet u r-raġunijiet ta' dan l-abbozz huma li jassiguraw trasparenza fil-proċedimenti tal-Awtorità għall-Ambjent u Risorsi billi l-pubbliku konċernat u kull organizzazzjoni mhux governattiva li tippromuovi il-ħarsin ambjentali jingħataw opportunitajiet minn kmieni u effettivi sabiex jipparteċipaw fil-proċedimenti tal-istess awtorità flimkien ma' aċċess għal proċedura ta' reviżjoni quddiem it-Tribunal. L-era twaqfet fl-2016 meta l-qasam tal-ambjent infataħ mill-qasam tal-ippjanar u l-iżvilupp. Ħafna esprimu tħassib kemm verament din l-qasma waslet biex tiżdied il-protezzjoni tal-ambjent.